Il-Partit Nazzjonali sta għamel konferenza tal-aħbarijiet dwar il-fake news jew aħjar l-aħbarijiet foloz. Iżda l-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zammid-Demek ma kellu l-ebda klim ta' kundanna għal min iffabrika l-gidba e-grant fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-familja tiegħu. Il-blogger Defni Caruana Galizja kienet allegat fuq il-blog tagħha li l-kumpanija e-grant hija tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Li tillemenija ta' Adrian Delija, Pier Portelli, kien iddeposita l-qorti dokumenti falsifikati sabiex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. Pier Portelli qal li m'għandux minn xi jistħi talli preżenta dokumenti falsifikati biex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. B'Zammid-Demek ma kellux kelma ta' kundanna waħda għal dan l-aġir deplorevoli. Tikkundanna min għamel gidba e-grant għam Dr. Zammid-Demek. Tikkundanna min għamel gidba e-grant. Min-naħat jew il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li m'għandux għalfejn jitlob apoloġija fuq il-gidba li jagħmel il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-ex kap Simon Busuttil fil-konfront tal-Prim Ministru. Tlob apoloġija lill-pajjiż, Dr. Delija. Ħanqbad nagħmel lilek din il-mistoqsija, dan huwa kassi. Jiena m'għandi xejn fuq xiex nitlob apoloġija. Ħadd itlob iġifieri apoloġija. M'għandix fuq xiex napoloġizza. Fis-qarrija, il-Partit Laburista qal li qabel jiskuża ruħu ta' e-grant, il-Partit Nazzjonalista ma jistax ikun kredibbli. Il-Partit Nazzjonalista għamel konferenza tal-aħbarijiet jitkellem fuq il-fake news. Kien ikun aħjar li biex ikun kredibbli beda billi l-kelliema tiegħu skużaw ruhom għall-gidba e-grant li jifferm qal minn fake news għax hija frame-up. Frame-up għall-poter li bdieħ Simon Busuttil u Adrian Delija għamlu tiegħu temjiet il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.